church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Lodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Qegħdin propju fuq l-għadba ta' Tridu l-Qaddis. Tridu l-Qaddis jiġifieri ħamis ix-xirka fil-għaxija, il-ġimgħa l-kbira u Sibt Lejt. Qegħdin fuq l-għadba ta' dawn il-jiem eżies li wasluna biex niċċelebraw lejt il-kbir tal-mulej, Kristu rxoxt. Jiena minn qalbi nsellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment il-morda, l-anzjani, dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom. Ejjew nissieħbu flimkien f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' ferħ u ta' ratti l-ħajr. Ew narfu ħtijietna. Int li l-qajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sid il-mulej tani l-sin ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħin lil għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimli l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jiena ma wessibx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jinnitfuli il-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sid il-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaċ. Għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix imnejn nisħi. Dak li għamel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għal ħadd flimkien. Minnu kontrija? Ħajersaq lejja. Ara, sid il-mulej jgħinni. Min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Flimkien o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqa' l-tmaqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal ħuti u li tommi ma jarfunix
għax il-ħeġġa l darek fnietni, it-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni, fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd u min farraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bilaċ. Flimkien, u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana tarat il-ħajr. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma l-fqajrin il-mulej u ma jistmelx l-mjassrin tijaw. Flimkien, u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Isliem għalik sultan tagħna li qatt tar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħaruf ġwejjed tal-qirda. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: morru l-belt għand it-tali u għejdulu: għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qgħad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jisaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmitt idu u jbilli l-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabes Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien Rabbi? Wieġbu Ġesu: int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jaqgħu jien Rabbi. Hija l-mistoqsija li għamlu l-Apostli fl-aħħar ċena. Jaqgħu jien Rabbi. U mbagħad ftit minuti wara Ġuda dak li kien se jitradih qal lil Ġesu: jaqgħu jien Rabbi. Jaqgħu jien. Din mistoqsija hija bħal eku għadha tidwi llum. Imma din mistoqsija tfakkarna wkoll fir-reazzjoni li nsibu fil-ktieb tal-Ġenesi meta Adam u Eva daru kontra Alla. Jaqgħu jien. Jew ukoll il-mistoqsija li għamel Kajjin wara li qatel lil ħuh Abel: jien
jaqgħu jien. Dil-mistoqsija tibqa' tidwi fl-istorja tal-umanità, tibqa' tidwi fl-istorja tiegħek u tiegħi. Jaqgħu jien għax aħna l-koll midinbin. Aħna l-koll xi darba jew oħra nqasna lil Alla. Imma jew ma nieqfux f'dil mistoqsija. Ejjew niftakru fil-kliem ta' kuraġġ li smajna llum fl-ewwel qari bil-ktieb tal-profeta Eżajija. Sidi l-mulej tan il-sien ta' wieħed jitgħallem. Ta' kull filgħodu qajjimli widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Mela il-mistoqsija issir stqarrija ta' fiduċja fil-mulej li isemmanna l-kelma tiegħu. U intu jien mistiedna nilqgħu din l-aħbar, il-kelma tiegħu ta' kuraġġ, il-kelma tiegħu ta' faraġġ, il-mulej li jaċċettak, il-mulej li jsejjaħlek. Ta' kull filgħodu, mela kull jum, iqajjimli widinti, isejjaħli, ifakkarni biex nisma' biex nagħti widen mela, biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Kemmu ta' kuraġġ dal-kliem u jien ma webbixx rasi, ma rġajtx lura. Ġuda l-Iskarjota iva webbes rasu. Ġuda l-Iskarjota sema il-vuċi ta' qalbu u mhux il-vuċi ta' Alla, mhux il-leħen ta' Ġesu. U dan jista' wkoll jiġri lilna iva. Imma aħna nafu minu l-mulej. Il-mulej qiegħed jistiednek, il-mulej qiegħed isejjaħlek anki f'dawn il-jiem eżies. Illum l-erba' tal-ġimgħa mqazza u għada nidħlu f'dan it-tridu qaddis ta' ħamis ix-xirka, il-ġimgħa l-kbira u sibt il-għid. U l-mulej ikompli ikellmek biex tidħol fil-fond ta' din l-esperjenza. U aħna l-poplu Nisrani mistiedna nidħlu f'din l-esperjenza u ngħixuha ma' Ġesu. Ma ngħidux biss jaqgħu jien mulej, imma ngħidulu mulej, semmanna l-kelma tiegħek, ħankunu miegħek f'dan il-mument, f'dawn il-mumenti jibsa. Mulej, aħna nafu li inti lest li tħaddan lil kull wieħed u waħda minna. Int mulej tixtieq tagħtina il-ħniena tiegħek. Aħna nersqu lejk u nafu li mill-ġrieħi tal-passjoni u l-mewt tiegħek inti ssawwab fuqna id-duwa tal-ħniena. Jaqgħu jien mulej, iva mulejna lest li nilqa' minn għandek il-ħniena u l-maħfra li inti issawwab fuq kull wieħed u waħda minna. Il-mulej Ġesu jallimna l-erf tas-sew ta' min jittama fl-għajnuna ta' Alla li qatt ma tiġi nieqsa. Nitolbuk għalhekk bil-fiduċja fil-waqt li ngħidu wara kull talba, ejna mulej. Ejna mulej. Nitolbu għall-Knisja sabiex qatt ma titradixxi l-Kristu l-arus tagħha, nitolbu. Ejna mulej. Għall-mexxija tal-popli sabiex jimxu fit-triq ta' dialogu ħajkun hemm futur ta' paċi għal kulħadd, nitolbu. Ejna mulej. Għal daw kollha li jemmnu fi Kristu biex jitqabdu t-taqbida tajba b'risq il-foqra u żgħar tas-soċjetà, nitolbu. Ejna mulej. Niftakru fil-morda kollha. Niftakru f'tant persuni li qegħdin ibatu minħabba l-mart u niftakru wkoll fit-trabi morda llum mod speċjali biex int mulej tagħtihom il-grazzja tal-fejqan u l-għajnuna lill-ġenituri tagħhom. Nitolbu. Ejna mulej. Għalina l-koll biex innatfu qalbna ħalli tkun tista' tilqa' fiha il-preżenza ta' Kristu lejt tagħna, nitolbu. Ejna mulej. O Alla missier il-ħniena ilqa' talba li qed nagħmlulek aktar ma qed joqrob il-jum tal-għid li fih Kristu
wara li xerred demmu għal dnubietna qam mill-imwiet, ħajkonna semmijaw fil-glorja u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħniena tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu f'ġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluq ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom
u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratti l-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof Tana Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm min tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiu nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih int tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek.
Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, wetta il-qlub tagħna fit-tama li jint bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għattatina il-ħajja ta' dejjem kif juruna l-misteri qaddisa li aħna iċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ narfukom li l-ktieb Soter li jiġbor fih tal-Parrandan il-ġimgħa mqazza u anke Lajt jinsab għall-bejħ. Fil-ktieb hemm talb komunitarju u meditazzjonijiet spiritwali li jirriflettu dwar iż-żbuħija tal-passjoni tal-mulej u d-dawl tal-qawmin tiegħu. Il-ktieb jinxtara mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana jew mill-ħwienet tal-Kotba Kattoliċi kollha. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna l dan il-mument ta' talb u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Xmarna ċelebrazzjonijiet liturġiċi f'dawn il-ġranet qaddisa tal-ġimgħa mqazza fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Ħamis ix-xirka fid-9 ta' filgħodu l-unika qaddisa li ssir dakinhar
fejn is-saċerdoti kollha f'Malta jġeddu l-wedijiet saċerdotali tagħhom u jitbirku żjud. Ħamis ix-xirka fis-6 ta' filgħaxija, it-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej bil-ħasil tar-riġlejn. U wara issir il-purċissjoni bl-Ewkaristija lejn l-artal tar-ripożizzjoni. Il-ġimgħa l-kbira fit-3:30 ta' wara nofsinhar. L-azzjoni liturġika tal-passjoni u l-mewt tal-mulej bl-adorazzjoni tas-salib. Sibt il-għid fit-8 ta' filgħaxija, il-fġieli tal-għid bil-magħmudija tal-adulti. Ħadd il-għid fid-9:30 ta' filgħodu, il-quddiesa tal-għid tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Immexxi dawn iċ-ċelebrazzjonijiet l-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-min hu ħati għalina. Ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum,
Aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru ta' dbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik.
lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-bnuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minnar l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
int l-aqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u l-Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-odus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Thank you.